Kulħadd għandu jkollu d-dinjità tiegħu rispettata l-ugwaljanza m'għandix tinħass bħala oppressjoni iżda dritt mingħajr ebda preġudizzju fuq ħaddieħor għaliex kull wieħed u waħda minna ħaqqu jħobb u jkun maħbub. Darna miftuħa għal kulħadd flimkien nistgħu nkunu l-bidla. Eksosna l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg meta tnej filgħodu kellu laqa ma' rappreżentanti tal-Allied Rainbow Communities ARC, NGO illi lan tagħha huwa sabiex verament il-komunità LGBTIQ tikber u titħaddan mas soċjetà ġenerali. Waqt din il-laqa Bernard Gregg insista dwar l-importanza tad-dialogu u deskriva d-diskussjoni li kellu bħala pass importanti fit-triq il-qudiem. Aħna nemmnu bħala partit illi żgur nistgħu nagħmlu dejjem aħjar. Irrikonoxxejna li anke fil-passat stajna mxejna aħjar anki bħala partit. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista saħaq illi se jkun qiegħed imexxi l qudiem dawn id-drittijiet. Il-Partit Nazzjonalista mmexxi minni se jkun qiegħed jikkonsolida manka jmexxi l qudiem dawn id-drittijiet għaliex fl-aħħar mill-aħħar aħna l-koll umani il-koll għandna d-dinjità tagħna u l-koll għandna dritt illi ngħixu ħajja tajba. Net News tkellmu wkoll ma' Clayton Merċieqa, Community Manager fiħdan ARC, fejn innota b'mod pożittiv il-bidla li għaddej minna l-Partit Nazzjonalista u saħaq illi d-diskussjoni hija ċavetta għas-soċjetà tagħna. Naħdma ma' kull partit, il-diskussjoni hija importanti, dialogu huwa importanti ħafna. Narfu li bħala partit mexa ħafna l-qoddim, hemm ħafna aktar xisir, u tajjeb li kien hawn diskussjonijiet bħal dawn sabiex naffermaw li l-identità tal-ġeneru u l-orjentazzjoni sessuali ta' kull persuna hija valida. Ma ninsawx minn fejn ġejna, imma hemm ħafna xi nħarsu l-qudiem ukoll. Matul din il-laqgħa l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg kien akkumpanjat mid-Deputat Nazzjonalista Karl Guder. Fl-aħħar jiem id-Dar ċentrali tal-Partit Nazzjonalista nxtelet bl-ilwien li jirrappreżentaw din il-komunità f'okkażjoni illi matul dawn il-jiem għaddejjin iċ-ċelebrazzjonijiet tal-Malta Pride Week.